Tħabbret il-mewt ta' Mary Rose Bonello jew kif inhi magħrufa aħjar bħala Nanna Katrin, attriċi veterana li ħadmet diversi partijiet kemm fuq il-palk kif ukoll fuq it-televiżjoni. Hija bdiet il-karriera tagħha bħala attriċi fuq il-palk fl-1952 ma' Giuseppina Attard Montaldo fl-Empire Stadium il-Gżira. Fl-1960 hija kellha twaqqaf il-karriera tagħha għal 15-il sena sabiex tieħu ħsieb il-familja tagħha. Wara rritornat fix-xena u interpretat il-parti ta' Rosie fis-serje televiżiva ta' snin 60 When to Rosie. Hija se tibqa' mfakra ħafna l-parti tagħha ta' Nanna Katrin interpretata fis-Sensiela Simpatiċi. John Suda li kien jinterpreta l-parti ta' Tsiju Salf tkellem dwar il-ħiliet ta' Mary Rose. Jiena fil-ħajja ta' veru qatt ma kelli oħti, ma dal-aħħar 15-il sena kelli x-xorti u l-pjaċir li jkolli lill-oħti bħala Katrin fis-Simpatiċi Mary Rose Bonello, mara mill-aqwa, mara qalba tajba, ġeneruża, sinċiera, ferrieħa u tbissima tagħha qatt ma tmur minn quddiem għajnejja. U dik it-tbissima lili u lil sħabi kollha mhux biss tas-Simpatiċi ma fid-dinja tat-teatru u televiżjoni tqawwilna qalbna għax nafu li nkunu qegħdin nagħtu gost lilkom li qegħdin tarawna kif dejjem għamlet Mary Rose Bonello. Fuq il-mezzi soċjali kienu ħafna dawk li waslu l-messaġġi ta' kondoljanzi għan-nana li fl-età ta' 80 sena ħalliet din id-dinja. Żgur li se tibqa' mfakra ma' ħafna bħala Nanna tal-Maltin u l-Awċin kollha.